Ma' 16,000 negozju se jkun qed jibbenefika mill-iskema ta' rifużjoni tal-kera li ġiet imnedija uffiċjalment waqt konferenza tal-aħbarijiet imtella mill-Malt Enterprise. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega li din il-miżura se tkun qed tkompli tgħin lin-negozji kollha li bħalissa qed jibbenefikaw mill-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi u li operaw minn postijiet li huma mikrija. Neħħejna l-limitazzjoni tax-xhur ħalli naraw li dik il-negozju żgħir jibbenefika l-massimu possibbli kollu minn dik il-miżura li nidejna. Fil-fatt jista' jibbenefika jekk għandek negozju wieħed 2,500 euro u saħħansitra jekk għandek sa 5 tiħwienet u mbagħad dak is-sussidju jitla' sa 7,500 euro. Kembri kompla jispjega li b'kollox din il-miżura li hija parti minn pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika tiswa 45 miljun euro. Il-miżura se tkun qed titħaddem sistema ta' skali skont kemm il-ħaddiem timpjega l-intrapriża u kemm il-kera għandha. Kumpaniji li jħadmu sa 9 impjegati u għandha kera waħda sa jieħdu sa 2,500 euro fil-waqt li kumpaniji li jħadmu aktar minn 40 impjegat se jdaħlu sa massimu ta' 7,500 euro. Il-kap eżekuttiv tal-Malt Enterprise Gert Farrugia spjega li din il-miżura se tkun qed titħaddem bħal iskema ta' rifużjoni tal-kontijiet tad-dawl. L-iskema ta' sussidju se tkun bbażata fuq kirja ta' sena, jiġifieri dak li jkun ħajkun irid japplowdja fuq il-website tal-Malta Enterprise il-kuntratt tal-kera tiegħu jew tagħha u hemmhekk inkunu nistgħu nikkalkulaw aħna fuq perjodu tas-sena jekk jilħaqx l-2500 capping. Intant il-Ministru Xkembri kompla jispjega li sa issa il-Gvern nefaq aktar minn 200 miljun euro fl-iskema tal-ħlas tal-pagi, skema li laqtet 81,000 impjegat.